Koppja li 11-il sena ilu tilfet lil binta ta' sena u nofs kawża ta' traskuraġni ta' tobba fl-isptar San Luqa tkellmet dwar il-weġa u r-rabja li tirriżulta minn sentenza tal-qorti li ftit tal-imilu tagħhom raġun u kumpens ta' 60,000 euro. F'intervista esklusiva mal-Gazzetta kulħadd iddikjaraw li s-sentenza tal-qorti ġabet lil binthom tiswa 60,000 euro. Daqshekk tiswa binti, staqsa l-missier mal-Gazzetta. Fakru kif kien fuq medda ta' 5 tim li t-tifla li qatt ma kellha problemi ta' saħħa spiċċat tilfet ħajjitha. Dan wara li infezzjoni sempliċi ma kinitx ikkurata sakemm wasal il-jum li daħlu biha l-isptar għall-aħħar darba, il-ġurnata li fiha ma reġgħetx ħarġet ħajja. Kien fil-jum tal-erba' li ħadu lil Mirej l-isptar għall-ewwel darba u qalulhom li m'għandha xejn inkwetanti. Qalulhom li x'aktarx effett ta' injection li ħadet jiem qabel. Però bit-tifla tibqa' bid-deni reġgħu marru l-ġimgħa fuq rakkomandazzjoni tat-tabib tal-familja għax it-tifla kellha onqa minn fuq. Iżda anke hawn reġgħu ma żammewix. Baqgħu jagħtu għall-mistura kif suġġerit sakemm il-ħadd saret żjara oħra għax it-tifla bdiet tmur għall-ar. Mhux biżżejjed skont it-tabiba li nstabet ħatja mill-qorti biex it-tifla tinżamm l-isptar. Dan wassal għal żjara oħra fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn. Bit-tifla taqta' nifisha ntbatet id-dar mit-tieni tabib li nstab ħati ta' negliġenza mill-qorti. Sakemm it-tnejn filgħodu it-tifla daħlet l-isptar u ma ħarġitx. Wara dan kollu l-awtopsja kienet ikkonfermat li t-tifla mietet kawża ta' mikrobu li attakkala s-sistema tal-pulmun u aktar tard infirxilha ma' ġisimha kollu inkluż id-demm. Uffiċjal tad-Dipartiment tal-Pedjatrija kien ikkonferma li l-mikrobu li attakka lit-tifla huwa sensittiv għal 3 tipi ta' antibiotiċi. ħaġa konfermata mill-qorti li ddeskrivit il-każ bħala negliġenza kbira. Kien b'reazzjoni għal din is-sentenza li l-ġenituri komplew jesprimu r-rabja tagħhom. Ma ħadniex ġustizzja, jien mhux flus ridt, min joqtol imur il-ħabs nemmen jien, iddikjara l-missier. Kieku kienet marida kont ngħid m'hemmx tagħmel, imma li f'daqqa waħda kelli tifla l-ġmiel tagħha u wara 4 ijiem tispiċċa mejta ma tifhimix mhux hekk, temm jargumenta l-missier f'intervista li tista' tinqara sħiħa wkoll fuq one.com.mt.